Il-poplu Malti għad irid jara l-ar ta' din il-pandemija. L-attitudni tal-gvern ta' business as usual u l-illużjoni falsa ta' normalità li qed jitkellem dwar il-Prim Ministru waslu għal rekord wara rekord ta' każijiet. Hija din id-dikjarazzjoni b'saħħitha tat-tobba li f'istqarrija qiebsa saħħu li kemm is-saħħa tal-poplu Malti kif ukoll l-ekonomija sofrew bil-kbir minħabba dawn l-iżbalji ta' Robert Abela. L-Assoċjazzjoni Medika Maltija nnutat li n-numri rekord ta' każijiet ta' COVID-19 flimkien ma' żieda ta' persuni fl-isptarijiet se jwasslu għal aktar individwi fi bżonn ta' kura intensiva u anke, sfortunatament, aktar imwiet li dal-waqt se jsegwu. Il-mam qalet li qed tilqa' wħud mill-miżuri mħabbra l-ġimgħa filgħaxija li b'mod ġenerali rriflettew dak li ilha tinsisti fuq sa minn hawissu, madankollu saħħu li jibqgħu xettiċi ħafna u mhux konvinti dwar ir-rieda tal-gvern biex jinforza dawn il-miżuri. It-tobba fakru fil-miżuri folozz bħal tal-crisps fil-bars u l-każini fejn qalu li dawn aġixxew bħala super spreaders tal-virus. Ebda nfurzar flimkien ma' multi folozz u l-maħfra ta' multi waslu għal avvenimenti tal-massa regolari f'żoni bħal Paċeville u l-Belt Valletta. Il-mam qalet li l-eluq ta' stabbilimenti ta' dan it-tip fil-11 ta' filgħaxija mhux se jkollu l-ebda impatt filwaqt li n-numru baxx ħafna ta' 800 multa ma jaggurax tajjeb. Sfortunatament it-tnejn jirriflettu li l-gvern fir-realtà mhux lest li jinforza komplew it-tobba. Il-mam qalet li l-miżura ta' testjar minimu fl-ajruport kienet miżura oħra falsa li fisser li possibilment mijiet ta' każi ta' coronavirus qed jiġu Malta kull ġimgħa u jibqgħu ma jinstabux. Għandhom jiġu introdotti testijiet obbligatorju fuq il-passiġġieri kollha li ma jkollhomx ċertifikat qabel il-wasla tagħhom f'pajjiżna. L-Assoċjazzjoni tat-Tobba qalet li qed tilqa' l-introduzzjoni ta' maskri obbligatorji hekk kif sa issa l-ilbis tal-maskri fuq il-post tax-xogħol kien obbligatorju biss għal ħaddiema f'kuntatt mal-pubbliku huma saħħu li din il-miżura falsa kienet qarqet beluf ta' ħaddiema fl-uffiċċju fil-fabbriki. Il-mam talbet għal iktar teleworking fil-waqt li saħqet li dan huwa l-aħħar ċans għall poplu Malti għax wara kollox huwa l-poplu Malti biss li jista' jagħti tama f'din is-sitwazzjoni.